Ene Malta investit f'aktar minn 10 kilometri cables ġodda taħt l-art li qed jitpoġġew madwar Għawdex bħala parti minn proġett estensiv biex titjieb l-affidabilta u l-kapaċità ta' servizz tal-elettriku. Ħabru dan il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri waqt żjara fuq il-lan tax-xogħlijiet f'Għawdex. Is-sena l-oħra Ene Malta kkummissjonat 7 substations ġodda madwar Għawdex u poġġiet madwar 3,5 km cables ta' voltaġġ medju fix-xara Xlendi Nadur u Rabat. Il-ħidma tkompli dis-sena b'5 substations oħra tiġa kummissjonati u tqejjed ta' 10 km cables ġodda f'Kerċem, ix-Xara, Marsalforn, San Lawrenz, Sannat, Xewkija u l-Arb. Il-Ministru Dalli qalet li dawn ix-xogħlijiet ser ikomplu jsaħħu b'mod sinifikanti r-reżiljenza tan-netwerk nazzjonali. Sena li għaddiet biss għamilna aktar minn 82 km ta' cables madwar il-pajjiż, din is-sena qegħdin inħarsu lejn aktar minn 60 km ta' cables. Il-Ministru Camilleri qal li b'dan ix-xogħol ikun żgurat provista tal-elettriku aktar stabbli u affidabbli u pass ieħor biex tissaħħaħ il-konnettività u r-reżiljenza f'Għawdex. L-għan hu ovvjament li nkomplu nsaħħu l-infrastruttura tad-dawl ġewwa l-Gżira Għawdex sabiex tkun ukoll b'saħħitha fejn jidħol supply bħal mija l-Gżira ta' Malta ħalli nibqgħu ovvjament nimmodernizzaw is-sistema elettrika propri ġewwa l-Gżejjer tagħna. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Ene Malta l-Inġinier Ryan Fava qal li dan huwa proġett importanti li jtejjeb il-flessibilità fin-netwerk biex f'każ li tinqala ħsara l-provista tingħata lura fl-inqas ħin possibbli.